Momenti emozjonanti fl-għodwa tal-erba, kif 19 il-soldat u 3 fizzjali ħallew xtutna sabiex imorru jaqdu dmirijietom fl-Oċean Indjan. Il-kontingent tal-Forzi Armati ta' Malta ingħaqad mal-ekwipaġġ tal-bastiment tal-Gwerra Olandiż Johan de Witt biex jibdew ibaħħru lejn l-Oċean Indjan fuq missjoni umanitarja u ta' sigurtà. Din mhix l-ewwel darba li l-Forzi Armati ta' Malta għamlu arranġamenti mal-Ambaxxata Olandiża f'Malta biex is-soldati Maltin jieħdu sehem f'missjonijiet fuq livell Ewropew u internazzjonali. Xogħol is-soldati Maltin fl-Oċean Indjan fost l-oħrajn se jkun dak li jservu ta' deterrent għal piraterija fl-ibħra fil-viċinanzi tas-Somalja. Jien li kważi sentejn it-trenja li għadi, looking forward ħafna. Affiċċert li bit-training li għamilna b'tbatija li batejna u sagrifiċċju ħammaru tajjeb. Uħud preżenti tkellmu fuq il-preparazzjoni li talbet din il-missjoni. Oħrajn tkellmu fuq l-aspett emozjonali li ġib din il-firda temporanja. Min sa tħalli hawnhekk warajk huwa daqsxejn diffiċli. Qed inħossni mhux tajjeb. Ħadd immissjah il-papa? Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm il-Ministru Manuel Mallija li fisem il-poplu ringrazzja lill membri tal-Forzi Armati u l-familji tagħhom tal-ħidma li qed jagħmlu fisem pajjiżna. L-Ambaxxatur Olandiż f'Malta Robert Jan Gabriels ukoll kien preżenti għal din l-okkażjoni. It's the third time we're doing this. So I think it's really important for both countries. I'm thrilled about, those who are going. Din il-missjoni mistennija tintemm għall-aħħar ta' Settembru u s-soldati Maltin jaslu lura Malta f'Ottubru li ġej.